Flowel ħdax il xar ta' din is-sena l isbilanċ fil-fond konsolidat naqas bit 28 miljun euro, jew fil 15% meta mqabbel mal-istess perjodu ta' sena ilu. Fistqarrija tal-Gvern kien innutat li l-isbilanċ sa' Novembru huwa inqas minn nofs dak osservat fl-istess perjodu fl-aħħar sena tal-amministrazzjoni preċedenti. Idħul tal-gvern bejn jannar u novembru zdid 240 miljon euro, jew 8%. Din iż-żida kienet xprunata minn żida ta' 97 miljon euro fitħul mill inkamteks tax minkejja li r-rata ta' taxxa tnaqset. Il-gvern qal li dan huwa sinjal ta' kemm qed itħul id tal-familji. Kien hemm żidiet qawwija fit-dħul mid-dwana u mill-VAT, evidenza ta', ta kemm il-konsum kem privat qiegħed jirranka. Kien hemm ukoll tħul qawwi ta' miljun fondi addizzjonali mill- l-Unjoni Ewropea. fl 11 il xar tal-2015 kienem spiza kapitali ta' 379 miljon euro, jew 74 miljon euro iktar mill-istess periodu fl aħħar sena tal-gvern preċedenti. Il-gvern zid li l-politika tiegħu favur investiment qed wassal għal ekonomiku qawwi li permezz tiegħu u mingħajr miżuri ta' austerita' pajjiżna finalment qed jilħaq il-miri fiskali tiegħu. Kien għalek li fil-budget 2016 il-gvern seta jihu tant mizuri pozittivi favur il-familji un negozji tana. Komplajinat dwar il-rizultati li kif mistenni esprima soddisfazzjon għal-jom u il-Ministru għal-Finanzi.